kemm kienu kon aħjar illum qiegħed hawnhekk u nitkellem biex anke suġġerimenti li kien hemm minnaħa ta' sħabi ngħid x'aħna qegħdin nagħmlu u x'inhi hija l-viżjoni l qudiem. Kemm kien aħjar nitkellmu fuq il-pulizija illi vera. Qegħdin naħdmu biex ikun hemm spokesperson u l-isfortuna kienet illi kienu identifikati, kien identifikat persuna biex imexxi din il-unit u sfortunatament għadu maġistra laxxat. Kemm kont nieħu pjaċir inkun hawnhekk nitkellem fuq l-uniformijiet, uniformijiet li għandhom ikunu gender neutral u għandhom ikunu komdi biex wieħed waqt il-ħin tax-xogħol ikun komdu anke fl-ilbis tiegħu biex iwgħed taqdmiru. Kemm kont nieħu pjaċir niġi hawnhekk nitkellem fuq l-ambjent tal-qasas tal-pulizija. Illi beda xogħol fuqhom, ħajkompli għaddej xogħol fuqhom u rridu nbidlu l-image tal-mod kif huma l-qasas li rridu jkunu tajbin mhux biss għal min isur l-qasas imma għal pulizija stess li jaħdmu fl-qasas. Kemm kienu kun aħjar li nitkellmu hawnhekk fuq x'taħriġ hemm bżonn x'direzzjoni fuq id-dħul ta' membri ġodda fil-kolb tal-pulizija ħalli jkollna r-riżorsi umani biżejjed ħalli nilħqu ma' xogħol kbir illi jsir mill-pulizija u hawnhekk irid nieħu opportunità. Opportunità biex nirringrazzja lill-kolb kollu tal-pulizija mill-ogħla wieħed sal-ixken wieħed. Lid-dipartimenti tas-sigurtà, lill-Forzi Armati ta' Malta, l-istrutturi kollha ta' Civil Protection, tal-mod peccabli kif mexxew il-presidenza għal sitt xhur sħaħ mingħajr ma kien hemm inċident wieħed u li daw kontra dak li jgħidu l-Oppożizzjoni. Irċivew ringrazzjamenti minn barra għal mod kif mexxew, għal mod kif l-affarijiet imxew b'mod l-iktar kalm u l-iktar mod tranquill u li kull min kien f'pajjiżna ħassu sejf. Grazzi lill-korp tal-Pulizija, grazzi lill-korpi disċiplinati. Idu nitkellmu x'taqt inkun hawnhekk li nitkellem iktar fuq il-bżonn li jkollna nġenji karozzi li huma sejf, li jkollna equipment neċessarju għall-Pulizija. Kont nieħu pjaċir hawnhekk niġi hawnhekk u nitkellem fuq il-pensjoni li kien fuq il-ħlasijiet tal-Pulizija tal-overtime li ħadd ieħor ċaħadhomlhom. U dal-gvern irrikonoxxa illi jagħti kumpensa l-overtime l-antik dak li ċaħdilhom Partit Nazzjonalista tajulhom Partit Laburista fil-gvern. Kont nieħu pjaċir illi niġi hawnhekk u nitkellem il-viżjoni l qudiem kif pulizija illi jagħmlu xogħol pulizjesku, mhux jagħmlu xogħol li m'għandux x'jaqsam xejn mal-pulizija u fejn hemm bżonn l-esperti qed naraw li niftħu l-bib imberaħ biex jidħlu persuni li mhux bil-fors jidħlu fil-korp tal-pulizija imma jkunu fl-istruttura tal-korp tal-pulizija, speċjalment f'postijiet li huma speċjalizzati. Kont nieħu pjaċir niġi hawnhekk, Mr. Chairperson. Nitkellem fuq il-112. L-isfortunatament nhar it-tnejn li għadda. Kif kont ħireġ minn wara l-preżentazzjoni illi kien hemm Mogħtija Lili u l-uffiċjali tad-dipartiment tiegħi fuq li modernizzar tal-112 li nilħqu l-aspettattivi iktar għoljien anke settjati mill-Unjoni Ewropea, kelli dak il-ħin nirċievi telefonata ta' karozza li ġiet sploduta bomba. Sekondi wara li nispiċċa. Il-żgur il-112 kien involut, mur għidli li dak il-ħin li qed nara il-112 il-mod kif se timxi ġdid, ikun hemm telefonata fuq il-112 biex tgħid li kien hemm bomba f'karozza u li ħadet. Kont nieħu pjaċir niġi hawnhekk. U li sħabi nitkellem fuq il-faċilità korrettiva ta' kordin, il-bżonn ta' bidla sħiħa minn fuq s'isfel tal-ħabsijiet tagħna, il-mod kif jitmexxew. Il-bżonn li jkollok struttura fuq ta' think tank, struttura ta' fuq li tagħti direzzjoni
ta' kif għandhom jimxu l-ħabs, kif għandhom jimxu l-istrutturi li jiddaħħal is-sistema ta' Chief Operations Officers, ta' CEO u it-training meħtieġ għall-impjegati kollha tal-ħabsijiet tagħna, il-bżonn li jinbidlu CCTV cameras ta' mad-dawra x'huma CCTV cameras antiki u jkunu tal-aħħar teknoloġija, il-mod kif sandaħlu l-body scanners ħalli min jidħol ġol ħabs jipprova kemm jipprova jdaħħal droga inkunu nistgħu naqbduh anke kif ikunu fil-kavitajiet tiegħu jew fl-istonku tiegħu. U naqtaw darba l-dejjem dak li ġara l-snin sħaħ li kif wieħed jidħol jew xi waħda tidħol u jkun hemm dubju fuqha indaħluha f'kamra u neżaminawhom il-kavitajiet tagħhom qabel jiklu. B'iktar mod degradanti. Snin sħaħ, sambidluha l-istruttura. Jiswew kemm jiswew. Qed nitkellmu dwar is-security ta' mad-dawra tal-ħabs. Ħalli tfih ta' droga minn barra l-ħabs għall-ġewwa tinqata' darba l-dejjem. Ħalli ma jkunniex bżonn li xi ħadd meta jkun ħireġ mill-ħabs ngħidulu isma' inti trid tagħmel il-programm ta' droga, il-programm ta' droga nibdew nagħmluh hekk kif jidħol il-ħabs. Ħalli nassiguraw ruħna u jiena ġej mis-settur soċjali ora nitkellem b'ċertu bil-qalb. Illi kif jidħol nagħtuh il-kura u t-trattament u jkunx hemm il-periklu li ġew l-ħabs jiddaħħal id-droga minn qraba, minn persuni ħabsin li qabli jabbużaw min-naħa tagħhom, minn blalen li jintefgħu il-barra u sfortunatament ngħid hemm anke suspetti fuq anke impjegati li jista' jkun qegħdin jabbużaw. U hemm metodi oħra illi mhux għaqli illi nkompli nitkellem hawnhekk imma sa nkunu qegħdin nindirizzaw. Kemm xtaqt niġi nitkellem fuq dan l-affarijiet? Kemm xtaqt niġi nitkellem fux qegħdin nagħmlu fil-protezzjoni ċivili? Protezzjoni ċivili li xi ħadd jista' jqala l-inċident ġo daru, jista' jqala l-inċident fil-karozza illi qed narmaw u nbidlu l-flotta sħiħa tal-karozzi u nassiguraw illi konna l-aħjar equipment anke llum speċjalment minħabba l-infrastruttura tal-pajjiż qed titla' aktar il fuq. U rid ikollna l-inġenji biex jekk ikun hemm xi inċidenti f'bini għoli ikollna l-apparat neċessarju għalih. Kemm nixtieq niġi hawnhekk nitkellem fuq il-protezzjoni tal-ilbies tal-persuni fil-protezzjoni ċivili ħalli ntuhom l-aħjar għax daw jipperikolaw lilhom infushom il-ħin kollu. Kemm xtaqt illi hija ta' hawnhekk. U nitkellem fuq l-armata. L-armata illi qegħdin ntuha equipment iktar, illi bdilna f'dal-aħħar erba' snin, il-viżjoni sħiħa ta' kif tiffunzjona l-armata. Nies illi ġew attakkati li jmexxu l-armata, bidlu l-viżjoni tal-armata, inħarsu l-qudiem, jiġu mfaħrin minn barra l-pajjiżna, jipparteċipaw f'attivitajiet ġew għall-Mediterran, jissugraw ħajjithom. Imorru fuq attivitajiet tal-ġnus maquda. Imorru ħdejn il-Greċja u t-Turkija. Jipparteċipaw viċin it-Tunezija, viċin il-Libja. Ħalli jaċċertaw ruħom illi jsalvaw lill-persuni emigranti. Emigranti li ma semmew xejlu. L-emigranti li aħna rridu li jkunu integrati fis-soċjetà tagħna. U ħankunu qegħdin naħdmu anka fondi tal-Unjoni Ewropea fuq l-integrazzjoni tal-emigranti ġewwa pajjiżna. Kemm nixtieq niġi hawnhekk. U kun nista' nitkellem iktar fuq is-sekurtà tal-avjazzjoni. X'aħna qegħdin nagħmlu, fejn aħna sejrin. Ir-relazzjonijiet tagħna ma' istituzzjonijiet internazzjonali barranin ħalli nkomplu ntejbu il-livell tal-istituzzjoni tal-korpi disċiplinati. Kemm nixtieq illum kelli din l-opportunità. Imma narrid ngħid li għadda waqt illi kont ħireġ milli nara l-programm ġdid tal-112 li sa jkun ta' livell għoli ħafna. Nirċievi dik it-telefonata u meta erġgħet irċivejt it-telefonata u qaluli
il-persuna minn kienet u setu maqlu lix. Attilom, don't keep even one stone unturned. Tieni telefonata tiegħi kienet budget mhuwiex problema. Għandkom green light għan-nefqa kollha li hemm bżonn. It-tielet, kif qaluli mill-ewwel il-pulizija, illi ġew attakkati anka f'din il-kamra, ftit tal-ħin ilu llum. Illi min-naħa tiegħi l-ewwel ħaġa qaluli hija għandna bżonn inġibu l-esperti Olandiżi li għandi kif morna nittrenjaw għandhom ħalli nsaħħu s-settur tal-forensika ġewwa pajjiżna u dawn huma world jekk mhux world European leaders f'sitwazzjonijiet simili. U f'faċilitajt. Telefonati barra minn Malta fuq livell politiku ħalli jingħataw il-go ahead biex mill-ewwel jiġu pajjiżna. Iffaċilitajt ukoll. Id-diversi telefon bid-diversi telefonati li għamilt barra. Għal kull talba li kien hemm min-naħa tal-pulizija fl-ewwel minuti, u daqshekk għadwa bis-serjetà tal-pulizija. Fl-ewwel minuti għamilna l-kuntatti ma' min kull ma kien hemm bżonn ħalli nġibu l-persuni kollha illi mhux għax m'għandniex fiduċja fil-pulizija u mal-pulizija stess li talbuhom u mal-pulizija stess illi qalu isma' għandna sitwazzjoni ta' investigazzjoni. Jisek għandek ġikso, għandek biċċiet fija illi għandna bżonn ekspertiż illi aħna m'għandniex. U mill-aktar fis dawk il-biċċiet fil-ġikso irriduhom illi jkunu fuq l-istampa sħiħa tal-investigazzjoni. Ħalli we don't leave one stone unturned li hemm bżonn isir. U dan sar għax konna qed nistennew reazzjonijiet forsi differenti, kien hemm reazzjonijiet kienu mistennijin ta' xokk. Barra minn Malta, biex nsemmu ħabbu ħafna nsemmu barra minn Malta, u immaqdru lil Malta. Barra minn Malta meta ġiet maqtula membru parlamentari fil-kampanja għall-Brexit, kulħadd ingħaqad warajha. Kull każ fejn qatel ġurnalist fl-Ewropa, kulħadd ingħaqad wara u kontra dak l-attakk. U Malta vera kultant uniċi. U ngħidha b'dispjaċir. Għax dan ma kienx attakk biss fuq l-espressjoni. Aħna kull wieħed u waħda minna hawnhekk għandna l-libertà tal-espressjoni wkoll. U għandna r-responsabiltajiet tagħna. Il-ġurnalisti għandhom il-libertà tal-espressjoni u li jistgħu jgħidu dak li jħossu għandhom jgħidu. Jista' jkun vera, jista' jkun nofs verità, jista' jkun rumors, jista' jkun lajja, imma għandhom il-libertà. Hemm wieħed fejn jista' jmur biex ifittex ir-rimedju tiegħu. Imma ma kontx nistenna illi meta ma sarix biss attakk fuq il-libertà tal-espressjoni, imma sar attakk fuq l-istat Malti, kont nistenna li kulħadd iqum ikun Malti u jingħaqad flimkien. U hekk wieħed kien qiegħed iħares u jistenna minna l-politiċi. Jiena llum iktar qabel. Non nervu b'sottil. U ħan ikkritika d-diskors tiegħu m'għandi xejn kontrih jaf illi jiena persuna illi open ħafna biex nattakka politikament imma lejn persuna m'għandi assolutament m'għandi xejn nitkellmu bil-libertà kollha niċċajtaw u kollox. Imma għandu wkoll il-libertà tal-espressjoni. Jiena waħda mill-affarijiet illi kont nistenna illi flimkien bħalissa
qegħdin niġġieldu kontra dan l-attakk fuq Malta. Dan l-attakk ta' xi ħadd illi jemmen illi għandu dritt jagħlaq xi ħadd billi jagħmlu bomba u joqtlu. Il-fortuna kienet li kellna stejjer fil-passat. Imma wara min sar l-att, fortunatament, għadu igawdi il-ħajja. Dal-kas partikolari, għandna persuna, għandna ġurnalista, illi għax kienet taf xi ħaġa, għax forsi qalet xi ħaġa, għax forsi kidbet xi ħaġa, għax forsi kienet taf xi ħaġa, għandha trail ta' xi ħaġa u qiegħda tiffollowja. Ma dak issa l-investigaturi għandhom ix-xogħol tagħhom huma jridu jaslu għal konklużjoni x'kienet ir-raġuni vera għaliex ġara dak li ġara. U l-iktar ħaġa li wieħed jistenna minn din li tmalinna illi għamlet dak l-att u li s-sapport il-dak l-att u għalli jarawna u ġew nitajru ma' xulxin. Huwa faċli illi l-oppożizzjoni issemmi nies minn din in-naħa, aħna nsemmu nies min-naħa tal-oppożizzjoni, forsi hemm nies l-oppożizzjoni stess li nieħdu pjaċir illi nattakkaw ċertu persuni fiħdan l-oppożizzjoni. Hekk qed jistennew in-nies minn għandna. Dik id-direzzjoni ta' pajjiżna. Mela min għamel dal-att mal-in hija tjoxa. Illi aħna ninħlew nattakkaw il xulxin, wieħed jgħidlu fuq il-Panama u l-ieħor ngħidlu fuq il-prostituzzjoni u l-flus illi kien hemm il-prostituzzjoni u l-kontijiet f'banek barra minn Malta. L-involviment imdawrin bil-kriminali, forsi sej minn biżuttil meta semma mafja, jista' jkun qed jirreferu wkoll għal ċertu persuni. Ma ġieħ is-sewwa, jien kont nistenna illi jekk wieħed jitkellem fuq passi li kellu jieħu l-Prim Ministru. Sa Prim Ministru jefa r-responsabilità tiegħu bħalma ser refa l-onorevoli Busuttil meta kien kap. Meta kien kap kellu persuni illi l-auditur semmihom kemm il-darba. Kien hemm persuni fejn kien hemm minħar ġurament fals. U kien qabbad nies tal-gvern jagħmlu xogħol fuq każin nazzjonalista. Kien hemm sitwazzjonijiet ta' kriminalità relatata anke b'mod internazzjonali żewġ membri. Kien hemm ukoll min kelmu whistleblower. Allura kmissakrajtu. Kien kap. Kien mexxejt tan-nies. Kien mexxejt tan-nofs Malta. X'sar? L-onorevu bissi qed jgħidli m'għandu naxxat, forsi ma kienx qiegħed attent. Wieħed jitkellem fuq mexxej tan-nies, mexxej tan-nies mhux biss il-Prim Ministru. Huwa post ta' kap tal-Oppożizzjoni hija rol kostituzzjonali. Huwa rol kostituzzjonali fejn allura kellek opportunitajiet ta' persuni li kienu nnejmjati, kienu anka bipprovi. Ma tieħdu l-ebda passi kontrihom. Bħal pereżempju, l-awditur kemm il-darba semma membru parlamentari min-naħa tal-Oppożizzjoni minn ħaġurament fals għax għamel xogħol u qabbad nies imorru waqt il-ħin tax-xogħol impjegati tal-gvern jaħdmu fuq le, skużi, sar l-libell u l-libell u l-libell intrebaħ. Kien hemm persuni li kienu involuti fuq bażi anka ta' finanzi internazzjonali u ma sar xejn. Kien hemm inkellmu il-whistleblower.
u mexa minn hemmhekk. Jiġifieri, jekk aħna naraw il-passi li kellhom jittieħdu anke kap tal-Oppożizzjoni huwa persuna li huwa qiegħed hemmhekk anke fuq bażi kostituzzjonali u wieħed irid jara wkoll kif il-persuna iħarsu lejh. Jiena waħda mill-affarijiet illi jiena inħares il-qudiem. U nħares il-qudiem allura biex naċċerta ruħi illi l-istrutturi ikunu qegħdin jaħdmu hija r-responsabilità tiegħi. Vera, illi tliet xhur, erba' xhur illi ħajt stok tas-sitwazzjoni, rajt il-bżonnijiet fejn hemm bżonn jinbidlu l-affarijiet u ma bħalma ma bżajtx nibdel. Meta kelli responsabiltajiet differenti u anke bdilt kulturi, nista' niddejjaq nibdel kulturi hawnhekk, whatever it takes. U min qiegħed imexxi, irid ikun qiegħed imexxi skont il-policies li sa nkunu qed nissettjaw il-qudiem ħalli dak li għad fil-bidu li xtaqt nitkellem fuq ikun qiegħed jiġi attwat. Jiena jekk naraw il-kriminalità ġewwa pajjiżna. U fil-fatt qatt attent, kap tal-Oppożizzjoni, li kemm jista' jkun ma semmejtx ismijiet ta' nies. Semmejt fatti minn ma semmejt nies. U għamilt qed l-apposta. Jekk aħna naraw kwistjoni ta' kriminalità ġewwa pajjiżna, fl-aħħar f'din l-aħħar 9 xhur ta' din is-sena, kważi 10 xhur, il-kriminalità f'pajjiżna naqset b'iktar minn 4%. In-numri daw. Onorevoli Busutti. Dawn huma fatti. Il-kriminalità naqset b'inqas minn 4%. Jekk kellna naqtaw il-kwistjoni tal-pickpocketing, il-kriminalità naqset ħafna u ħafna iktar. Imma l-pulizija dawk li m'għandniex fiduċja fihom. Irnexxielhom jaqbdu racket sħiħ ta' persuni ta' pickpocketing ġewwa pajjiżna. Jekk, sekonda, li għal kollu s-sena. Jekk naraw il-qabdi ta' droga dis-sena, kelliktar rekord fuq il-records. Jekk naraw il-xol tal-pulizija mod kontinu, nemmen iva, jista' jisir ħafna iktar. Jiena persuna li nemmen, li jekk hemm xi ħaġa ħażina, ejja nibdluha. Jekk hemm xi ħaġa tajba, ejja naraw kif nistgħu ntejbuha. L-uffiċjali tiegħi jafu kif nitkellem magħhom. I am not happy bl-affarijiet kif inhuma, dejjem nixtieq ħajjar. Dejjem nemmen dridu kur nistgħu nagħmlu ħafna iktar milli qegħdin nagħmlu. U hija qed nagħmel pressures biex nagħmlu ħafna iktar milli fil-fatt qegħdin nagħmlu. Jiena hawnhekk mhix qiegħed biex inkun la ipokrita u laqgħas ċiniku. Jiena hawnhekk qiegħed biex nara l-affarijiet li jibqgħu għaddejjin u l-investigazzjonijiet isiru kollha, jien qiegħed hawnhekk biex nagħti is-sapport kollu. Mhux biss morali. Imma li ma jkunx hemm l-inqas ħaġa li setgħet jew tista' ssir u ma ssirx ħalli jinstab min huwa l-qattir. Ħafna membri ta' din il-Kamra jafu. L-ewwel ħaġa. Jien ma naħħejt il-protezzjoni lil ħadd. Min kellu protezzjoni, baqatlu protezzjoni. Min talabni tajtilu. Jien li ta' ħaġa li tweġġani meta nibdew nattakkaw in-nies b'mod personali u nsemmuhom b'isimhom uffiċjali tal-pulizija. Li kieku qed nara numru ta' membri tal-Oppożizzjoni faċċata tiegħi. Le. Qed nara le. Inti onorevoli Chris Sajt, għatini ċans, ħalli irrelevanti. Nista' nassigurak illi għandi s-support tal-membri parlamentari kollha tan-naħa tal-gvern. Ma tasal, inti qogħod bikwietek, ħalli tisma' x'irrid ngħidlek.
Ew, bdew deħli nis-support. Mela, jekk għaw numru ta' persuni minna ħadd l-oppożizzjoni. Li kważi kollha ma kinux għalla għana rit-tnejn fl-uffiċċju tal-Prim Ministru ġewwa l-Parlament wara s-seduta. Ma kien hawn wieħed li kien f'dik il-laqgħa, li kien Simon Busuttil. Konna ftemna li ma ngħidux x'intqal. Imma mbagħad ngħidlek fuq bażi personali li ftemna ma nitkellimx, mhux se nagħmilha fil-pubbliku, imma ħanejdlek fejn kien hemm blank check minn naħa tagħna u nieqaf hemm. Minn naħa tagħna whatever needs to be done will be done. U għalhekk mhux biss l-Oppożizzjoni anke barra Malta kien hemm rakkomandazzjoni jixtiequ jibagħtu delegazzjoni biex jaraw l-investigazzjonijiet u mhux jintajjeb jew le. They are welcome. They are welcome. Point of order, l-Onorevole Simon Busuttil. Fil-qosor, Sur Chairman, ħlamilha ċara fuq point of order, illi jien bl-ebda mod waqt id-diskors tiegħi ma semmejt il-laqgħa li saret bejn gvern u oppożizzjoni nhar it-tnejn u wisq inqas dak illi ntqal fiha. Jiġri mhux korrett il-Ministru li jgħid jew jimplika li jiena qatt xi ħaġa illi ntqalet f'dik il-laqgħa. Meta jiena qatt qas biex tkellimt fuqha. Nafhem. L-Onorevole Ministru. Jiena Mr. Chairperson. Jiena maċċ il-Onorevole Busuttil listen kelma waħda minn dak li tqal. U sa fejn fin la hawnhekk u laqqas barra. Naf li żam kelmtu. Imma li nattakkaw persuni bi kliemhom. Meta kien jaf ġi diskuss, ma kontx nistennija. U jien waqaft hemmhekk. U ħarġejt irrepetejt dak li fil-fatt tkellimt iktar qabel fuq. Mi qed jimmina s-saltna ta' dritt. Kull meta konna din naħa tal-Kamra fl-Oppożizzjoni. Ma niftakar, u domna ħafna. Domna ħafna. Niftakar konna barra Malta kien hemm pajjiż partikolari, għallu naħna ma nafux jiġifieri oppożizzjoni. Għandu nisma, jittidu esperti jgħidu l-inna inna 25 sena. Fl-ebda ħin, ma attakkajna istituzzjonijiet. Tkellimna fuq persuni. Ma mhux istituzzjonijiet li wieħed jiġi f'pajjiż demokratiku u jagħti x-xifem lin-nies. Meta jaf li mhux vera. Meta jaf li mhux vera. Illi l-istituzzjonijiet mhux jiffunzjonaw. Allura nkunu biżna l-limitu u nkunu qed neddu id-demokrazija tal-pajjiż. U jien bħala naħa tal-gvern ħan iddefendi d-demokrazija tal-pajjiż mhux ħadd il-ħadd jattakka l-istituzzjonijiet, speċjalment l-istituzzjonijiet li hawn taħt ir-responsabilità tiegħi. Ħankun qed niddefendihom il-ħin kollu. U jekk ikun qed jagħmlu xi ħaġa ħażina, ma niddejjaqx li nieħu passi. Bħalma ddejqniex nieħdu passi dal-aħħar ftit jiem fuq individwi li qabżu kull limitu tad-diċenza. U mhux se niddejja illi nkun qiegħed nagħmel hemm dak l-affarijiet. Jiena kont qed nistenna illi apparti attakk isteriku fuq in-naħa tal-gvern. Imqar id-diċenza. Illi jekk wieħed irid jitwemmen, hemm persuni oħrajn illi il-memorja ta' Defni Karwana Galizja ħad tibqa' imniżla. Illi il-kap tal-Oppożizzjoni preżenti kien hemm numru ta' akkużi fuq. U issa l-kap tal-Oppożizzjoni wkoll huwa rikonoxxut anke kostituzzjonalment.
U għari minnek li għadu kif tkellem ħafna fuq għal-Olivi kollega tijaj, Roberta Bela, mux biħsibni, illi nieħu ħafna ħin biex nerġa nirrepeti dak kollu li qal. Fil-waqt, għaw, hija s-serjetà. Għaw, huwa meta tħares lej persuna u tgħid dak huwa statesman, u l-ieħor tgħid, okej, da politikant. Meta kien hemm akkużi fuq il-Prim Ministru u l-familja tiegħu, l-ewwel ħaġa li jagħmel qabbad maġistrat, mhux hu qabdu, għamel rapport ħalli jkun investigat dak il-lintqal. Jekk hux vera jew le. U ħafna mill-persuni li kitbu fil-blogs u kull imkien, kellhom ċans illi attwalment jitilgħu jagħtu x-xhieda tagħhom u qalu li kellhom qalu li kellhom jgħidu. Vera, mhux vera. Jiena meta kien hemm l-istess sitwazzjoni u allura x-xaqliba l-oħra fuq il-kap tal-Oppożizzjoni, kemm qabel laħaq kap tal-Oppożizzjoni u wara li laħaq kap tal-Oppożizzjoni, kien hemm numru ta' akkużi gravi, u seri gravi. U kull ma smajna kienet illi no, dak mhux vera, waqgħajt il-libelli m'għandix għalfejn nitlob inkjesta fuqi. X'differenza? And that's what makes you a statesman. Statesman li anke meta taf li mhux vera, xorta tħalli l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin u mhux twaqqafhom u tħalli del. Del fuqek illi ħajkompli jiġri warajk. U jekk kont nistenna l-inqas ħaġa kienet illi jekk inħass il-bżonn illi b'rispett jitwaqgħu il-libelli, ma kont nistenna li nitlob illi niġi investigat mhux u bħala persuna l-allegazzjoni li kien hemm. Setgħu kienu ma kienux veri. Setgħu kien hemm raġunijiet fuqhom. Imma nitlob illi jkun hemm maġistrat illi jinvestiga dak l-akkużi illi kien hemm u akkużi li ma sarux biss minn persuna illi illum qed nirrikonoxxu illi l-qtil tagħha huwa attakk fuq Malta, attakk fuq il-libertà tal-espressjoni. U allura jiena nistenna illi wieħed jimxi l quddiem u attwalment jaċċerta ruħu illi wieħed ikun qiegħed jikklirja jismu. Imma żgur ukoll illi għandna sitwazzjoni ta' attakk ieħor. Attakk illi hekk huwa attakk politiku. Apparti attakk fuq ċertu setturi. Kien hemm attakk fuq il-pulizija. Fuq il-pulizija mhux fuq it-mexxija tal-pulizija. Fuq il-pulizija intqal il-kliem minn fuq s'isfel il-pulizija. Kien hemm attakk fuq in-nies. Attakk fuq in-nies, il-maġġoranza illi votat il-Partit Laburista. Maġġoranza ta' 40,000 illi qatt ma ġarġu ġewwa pajjiżna. Attakk fuq in-nies illi qed ngħidulhom illi huma persuni illi marru biex jivvotaw kontra l-interessi ta' pajjiżna. Palli kieku l-interessi ta' pajjiżna huwa l-Onorevoli Busuttilli jiddeċiedi u biss x'inhu huma l-interessi ta' pajjiżna, with all due respect. L-interessi ta' pajjiżna huma dawk illi tul dal-aħħar erba' snin u nofs biddinna dal-pajjiż ekonomikament, soċjalment, pajjiż illi mexxejnieh il fuq anke fejn jidħlu l-libertajiet ċivili u fl-istrutturi kollha. U jekk kien hemm xi ħadd li kellu interess, żgur ma kienx il-gvern. Jinteressa il-gvern meta kellna budget li laqqas fih taxxa waħda. Jinteressa din naħa tal-Kamra u ngħidu luqti l-politiku. Biex
Meta għanna pajis illi qed jaqdef il-qoddim. Għanna interess meta qed nattiraw kumpaniji fabbriki minn barra biex iħaddmu l-ħaddiema Maltin u Awċin. Għanna interess aħna. Meta għanna ir-rieħ kollu fil-qluħ ta' pajis li miexi pass maġġel il-qoddim. Jista' jkun hemm ikollu interess għax partit maqsum. Ma mhix qed ngħid li saret minn politiċi. Ejja morru l-bot. U nafu illi bombi saru vera, bombi saru fl-istruttura ta' Underworld. Nafu illi l-Underworld hija perikoluża u kull meta semmew dejjem għalaħħa minn semmihom. Imma ejja ninaqdu fl-imkien. Ejja ninaqdu fl-imkien ħalli niġġieldu minn qiegħed jgħeddet il-pajjiżna l-Underworld illi qed tgħeddet il-pajjiżna. U dak l-inqas ħaġa li jien kont nistenna mill-Partit Nazzjonalista u mill-Oppożizzjoni. U l-aħħar messaġġ tiegħi huwa dan. Kull min jaf xi ħaġa importanti li jersaq quddiem, hemm inresaq diġà. Ħankunu qed nagħtu għall-ewwel darba kumpens lil min verament wassal għal min kien moħħ wara dal-att tal-misħija. Dal-att li qatel persuna bl-iktar mod makabru. U min kien hemmhekk qalli x-xena makabra li kienet. Li mhijiex aċċettabbli fl-ebda demokrazija li jkun hemm taddida l-espressjoni tal-libertà. Imma ejja noħorġu b'saħħitna, ejja noħorġu bħala pajjiż, ejja noħorġu fl-imkien, ejja noħorġu spalla ma' spalla kontra min qed jgħeddet id-demokrazija f'pajjiżna, kontra min qed jgħeddet lill-Malta tagħna. U allura jien kont nistenna illi jkun hemm il-kooperazzjoni u għandu jkun hemm il-kooperazzjoni ta' kulħadd, ejja niġġieldu il-kriminalità organizzata ejja niġġieldu lil daw kollha illi min għalihom li jistgħu jagħmlu li jridu ġewwa pajjiżna u nibdew minna stess. Illi madwarna fiċ-ċirku tagħna ma ngħixux bi kriminali spalla ma spalla magħna. Jien nista' ngħid għalija. M'għandix wieħed. Nirringrazzjak, Mr. Speaker. Grazzi.